Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ġieli ġratilkom din, ħsilna l-ħwejjeġ u l-kalzetta ta' pali ġdin. Baħ, ħadd ma jaffej marret, tgħidx nista' nagħmel b'kalzetta waħda. Inti tgħin fil-ħasil tal-ħwejjeġ id-dar? Jiena ngħin billi nifret il-ħwejjeġ iċ-ċari minn dawk skuri. Veru faċli, araw. Id-dar għandna żewġ qfief li fihom nifirdu il-ħwejjeġ ħalli meta niġu biex naħsluhom ikunu mifrudin bil-lest. Importanti l-ħwejjeġ iċ-ċari u l-skuri naħsluhom separati. Għax inkella tridux ngħidilkom xi ġrali darba. Fetti li mort nitfa' flokka abjad mal-ħasla skura li kienet għadha kif tefat fil-makna tal-ħasil il-mama. U meta l-ħwejjeġ kienu lesti u mar il-papa biex jonxorhom, sa flok gris li qatt ma kien raħ qabel. Ups. Illum Żiżi u sħaba qed jippreparaw biex jaħslu l-ħwejjeġ. Illum immiss li jaħslu l-ħwejjeġ il-bojot. Kika ġa lesti tissapun tal-ħwejjeġ u baba u Nunu deħlin bil-qfief f'idejhom mimlin ħwejjeġ bojot għall-ħasil. Żiżi qed tpoġġi l-ħwejjeġ fil-magna tal-ħasil. Ara, din kalzetta bajda u dan flokk abjad, dan xugaman abjad u din kalzetta oħra bajda. Kollha ħwejjeġ bojot. Tetu ukoll ġab gozz ħwejjeġ li għandu għall-ħasil u jitfaħħom fil-magna tal-ħasil mal-bqija tal-ħwejjeġ. Żiżi jisset titfa' s-sapun tal-ħasil biex il-ħwejjeġ jinħasslu, jindafu u joħorġu riħat fuq. Sadattant, baba qed lesti l-labar tal-inxir biex l-ħwejjeġ jinħasslu ikunu jistgħu jonxruhom għall-arja sabiex jinxfu. Żiżi qed tipprepara l-ħadida tal-mogħdija għax xi wħud mill-ħwejjeġ bħal qomos ikonna bżonn ngħadduhom ftit wara li jinħasslu u jinxfu. Kika għandha l-ispallieri f'idejha, dawn se jużawhom biex la darba l-ħwejjeġ jinxfu idendluhom mal-ispallieri u wara jerfgħuhom fil-gwardarobba sakemm jiġu bżonn biex jużawhom. Il-ħasla jidher li issa lesta u l-magna tal-ħasil waqfet taħdem. Żiżi tkun pronta tiftaħ il-biba u tibda toħroġ il-ħwejjeġ. Kollha Somm waħda. Dawk kif il-ħwejjeġ daħħalnihom bojot u ħarġu ċelesti. X'biċċa din? Tetu jiftakar li ma l-ħwejjeġ il-bojot tefa' flok blu li juża biex jilgħab il-futbol. Għax filgħodu kienet jiekol biċċa ċikkulata u waqqa fuqu. Allura l-flok kellu bżonn jinħasel. X'waħda din Tetu? Il-flokk il-blu ta' Tetu reħa l-kulur u issa l-ħwejjeġ il-bojot kollha ċċabsu u minn bojot ġew ċelesti. Il-flokk il-blu irid jinħasel mal-ħwejjeġ ikkuluriti Tetu u mhux mal-ħwejjeġ il-bojot. Tetu qed jgħidilhom li issa kollha se jkunu pariċċ għax kollha kemm huma għandhom set ħwejjeġ ċelesti. Araw x'għamilt. Toġobkom? U wara li naħslu l-ħwejjeġ u nonxuhom, ikun għadu baqa' nitwuhom u ngħadduhom. Fis-sajf il-ħwejjeġ li nonxu barra jinxfu aktar malajr milli fix-xitwa. Iridu nistennew sakemm il-ħwejjeġ ikunu nixfin sew. U mbagħad naqilgħu il-labar u nibdew nitwu il-ħwejjeġ. Kontu tafu x'inhu l-użu tal-labar tal-inxir? Il-labar tal-inxir nużawhom biex inżommu l-ħwejjeġ f'posthom, inkella tiġi bufura riħ u jtiru magħha. Jien vera nieħu gost nitwi l-ħwejjeġ u npoġġihom puliti fuq xulxin. U mbagħad nifridhom tiegħi, taħuti, tal-mama u tal-papa. Fl-aħħar kulħadd ipoġġi l-ħwejjeġ tiegħu f'posthom. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk
għanna imma l-lum ser nejdu ċaw.